ħankomplilek fuq il-punt li li saqsejtni. Il-punt li saqsejtni huwa marbut ma' id-donazzjonijiet li nataw u marbut ma' l-arranġamenti kummerċali. Jiena dak il ntqal mill-partit nemmen li huwa spjegazzjoni ta' relazzjoni li kien hemm, relazzjoni kummerċali li kien hemm bejn dan il-grupp u kumpanija tal-partit. Jiena jekk ħad tipprova saqsini fuq affarijiet li huma marbutin ma' din ir-relazzjoni kummerċali, Stefan, jiena dal-affarijiet ma nafhomx, jiena m'iniex involut. Ma minn dak li taf sissa, minn dak li nafu aħna l-kol mill-medja, taqbel mal-mod li saru. Huwa li nafu huwa dak li ġie pubblikat. Ġifir il-kap għamel sew, il-kap Simon Busuttil ħad deċiżjoni tajba li laqa donazzjonijiet biex bażikament ħallas dawk iż-żewġ karigi b'salari għoljin, nistgħu ngħidu hekk u xek. Id-donazzjonijiet huma id-donazzjonijiet lill-partiti, kif taf aħna dejna liġi tal-finanzjament tal-partiti. Kienu skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti dawn id-donazzjonijiet? Id-donazzjonijiet li kienu sa fejna fin ta' ftit eluf kif ġew. Ftit eluf. Kif ġew irrekordjati. Kienu skont il-leġiżlazzjoni tal-partit. Il-transazzjonijiet kummerċali, jiġifieri dak illi jintqal li kien hemm bejn din il-kumpanija u Però ma kienux ftit eluf, Claudio. U l-Media Link kienu arranġamenti kummerċali. Jien nerġa' ngħidlek, Stefan, fuq l-arranġamenti tar-riklamar jew mhux riklamar li sar bejn iż-żewġ kumpaniji, jien ma nista' ngħidlek xejn aktar fuq l-arranġament kummerċali bejn il-DB Group jew kull kumpanija oħra u il-Media Link. Jien ma nista' ngħidlek xejn għaliex jiena m'iniex involut fl-amministrazzjoni